Nhar is-Sibt li għadda l-ewwel darba f'pajjiżna saret operazzjoni biex tevita li pazjent jgħaddi minn arrest kardijaku. Dan ifisser li saret operazzjoni ta' emerġenza li salvat ħajja ta' bniedem. Il-professur Robert Xwiereb fisser ma' One News x'involvi dan l-intervent. Sar l-ewwel każ ta' dak li ngħidulu aħna epicardial VT ablation. Din hija proċedura li ndaħlu pajpijiet sal-qalb biex naħarqu dak il-punt tal-elettriku li qed iġġelli l-qalb taħrab u jista' jirriżulta f'cardiac arrest, jiġifieri li l-pazjent jista' jmut. Sa ftit ilu ma kienx jeżisti l-apparat ta' 3D mapping biex dawn il-pazjenti jkunu kkurati, iżda dan sar aċċessibbli minn Marzu ta' din is-sena. B'hekk issa dawn il-pazjenti mhux ser ikollhom għalfejn isjifru b'emerġenza permezz ta' air ambulance u b'riskju skalliġ kbir għall pazjenti u għall-familjari tagħhom. Każ li seħħ fil-passat b'detriment għal komplikazzjonijiet fis-saħħa tal-pazjent. Li l-mara tal-pazjent li kellu jisiefer bl-ambulanza siefret b'ajruplan tal-Air Malta biex tmur lejn l-Ingilterra, lejn Londra fejn konna ħanamlu l-intervent. Xinġejna biex intellu l-pazjent tagħna fuq l-ambulanza, kellna bżonn il-passaport u jgħidilna isma' l-passaport inserta ħaditu l-mara magħha fuq l-ajruplan. Allura kellna b'emerġenza nagħmlulu passaport biex ikunu jistgħu jaċċettaw ġewwa l-Ingilterra. Dan huwa eżempju żgħir. L-ar ħaġa huwa li l-familjari ħafna minnhom ma kinux jistgħu jsifru mal-pazjent. Dan mhux se jiġri aktar għaliex issa seħħet bidla li ilha tant meħtieġa. Issa minn nhar is-Sibt kienu l-familjari kollha qegħdin hawnhekk fil-Cat Suite u kienu qegħdin miegħu daħlu miegħu setgħu jaraw immedjatament wara spiċċa l-intervent stajna nkellmuhom aħna u kellhom dal-privileġġ kbir. Min barra dan fl-aħħar 3 snin u nofs saru ħafna avvanzi f'dan il-qasam. Biss fl-aħħar sentejn kienu investiti aktar minn 5 miljun euro f'apparat tal-kardjoloġija. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern fisser kif il-cardiac MRI qabel kien isir barra minn xtutna biss, iżda issa sar possibbli li jsir f'pajjiżna u bekk aktar pazjenti qed jinqdew u jinqdew fl-iqsar żmien possibbli. Konna nibgħatu pazjenti barra minn pajjiżna, konna nibgħatuhom Monza biex isir. Peress li kien ħafna skarriċ u anke spejjeż, kull ma konna nibgħatu xi 20 pazjent fis-sena. Issa qed nagħmlu f'pajjiżna da mill-aħħar ftit xhur, fil-fatt qed nagħmlu mhux 20 fis-sena, imma 20 kull 15. U da jfisser li nagħtu servizz dejjem aħjar il-pazjenti tagħna.